Il-President ta' Malta Mary Louise Colero prega sostniet li Valletta 2018 tad viżibilità kbira lil bosta valuri fostom it-twettiq tal-ġustizzja soċjali. Il-President qalet dan waqt il-ftuħ tal-ħames edizzjoni ta' konferenza mtella mill-Fondazzjoni Valletta 2018 bit-tema Sharing Delegacy li qed jieħdu sem fija qatt ta' kelliema internazzjonali bilan li jagħtu eżempju differenti ta' kif jista' jkompli jsir żvilupp ekonomiku, soċjali u kulturali fil-Belt. Il-Chairman tal-Valletta 2018 JC Kallef qal li l-konferenza se tanalizza dak li l-kapitali Ewropeja tal-kultura ħallit warajja sissa, waqt li se tingħata ħarsa wkoll lejn dak li jista' jsir biex il-ħajja fil-Belt tibqa' tittejjeb anke wara li ma tibqax kapitali Ewropeja tal-kultura. Huwa semma kif l-attivitajiet marbuta mal-Valletta 2018 għenu biex it-turizmu f'Malta żdied 15% u ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se titwaqqaf l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Se nwaqfu l-ewwel darba l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Valletta Culture Agency. Hemmhekk qegħdin naraw b'mod tanġibbli, b'mod reali l dak kollu li wettaqna fil-Belt Valletta fl-aħħar ħames snin fuq kollox. Dak ħafna li kien fid-deher din is-sena ser jibqa' dej permezz ta' din l-Aġenzija Kulturali. Il-Segretarju Parlamentari Deodato Battista saħaq li dak li beda din is-sena għandu jkompli, mhux biss għall-ġitt ta' Malta iżda wkoll tal-Ewropa. Qal li l-Belt kienet mejta u bis-saħħa tal-proġetti ta' Valletta 2018 irxu xtad b'enerġija kbira li ħatmexxi l-legat għall-futur isbaħ. Fost oħrajn semma li r-reġenerazzjoni tal-Belt waslet biex fl-aħħar 4 snin infetħu 31 butik hotel ġdida.